Għaddejjin l-aħħar tejjiet għall-20 edizzjoni tal-Għaxaq Music Festival li din id-darba se jkun mifrux fuq 3 ijiem f'Awwissu. Kollox jibda nhar it-3-6 ta' Awwissu bil-parteċipazzjoni tat-tribute band Ultimate Coldplay li mistennija tagħti spettaklu mill-aqwa tal-kanzunetti tant popolari ta' din il-band mill-album Sky Full of Stars. L-għada l-erba se tittella serata oħra bis-sehem tal-band Smokey's World li żgur m'għandix bżonn introduzzjoni ma' daw kollha li jħobbu l-mużika rock. Il-festival jalaq fl-10 ta' Awwissu b'serata fil-Pjazza tar-Raħal bis-sehem tat-tribute band tal-Queen. Is-segretarju tal-Għażin Għaqda Mużikali Santa Marija għall-Għaxaq, John Aġus, spjega li biex tittella attività bħal din ikun hemm bżonn sinerġija li tara nies ta' kull età bi sfond soċjali differenti jaħdmu id fit. Is-sabiħ ta' dan il-proġett mhuwiex biss il-fatt li din inġibu Malta gruppi tajbin minn barra u qegħdin nagħtu opportunità lit talent Malti pjuttost ġdid li jibda jkollu exposure, però għalina bħala Għażin, bħala soċjetà, l-aktar ħaġa li naħseb gburin minnha hija appuntu l-involviment tan-nies f'dan il-proġett, tan-nies tagħna stess. Meta tkellem dwar il-loġistika ta' dan il-kunċert, Aġus spjega l-ħidma li saret mal-Kunsill Lokali ta' Għall-Għaxaq u mal-Forzi tal-Ordni biex jassiguraw sigurtà assoluta għall-pubbliku. Il-mod kif anke ġie ppjanat is-setup tal-kunċert huwa konxu ħafna ta' tip ta' affarijiet bħal aċċessibilità u mod li traffiku ma jkunx ta' diffikultà għal ħadd, ġifieri hemm sistema tajba ħafna ta' parking li ġifieri għandu jkun kollox pjuttost bla ħesl ta' xejn għall-pubbliku. Waqt it-tnedija l-Ministru Owen Bonnici innota li avvenimenti bħal dawn jippromovu talent lokali billi jagħtuhom pjattaforma fejn jesponu t-talent tagħhom u tenna l-impenn tal-Gvern li jħeġġeġ inizjattivi lokali bħal dawn. Ċana nemmnu s-soċjetajiet mużikali jridu jkomplu jaġġornaw u jimxu l-qoddim ma' dawk li l-poplu jkun jixtieq u allura qed naraw dan il-modell li qed jaħdem tajjeb ħafna li aħna nissapportjaw. Dal-avveniment se jittella fil-ground u fil-pjazza ta' Għall-Għaxaq u dħul għalih huwa bla ħlas. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.